il-kredu. Smajna lil Alla ikellimna waqt il-qari mill-Kotba Mqazza u wara smajna l-Knisja tfissrilna din il-kelma fl-omelija. Alla jistenna tweġiba tagħna għaliex magħna irid jistabbilixxi dialogu. Fil-kredu lil Alla qisna qed ngħidulu: Iva, jiena nemmen f'dak kollu li għedtli. Irrid inġedded il-fidi tiegħi fik. Jiġifieri inkabbar ir-rabta tiegħi miegħek, Missier, Iben u Spiritu Santu. U bħalma fl-modi intħalt fl-istorja tal-bnedmin, nemmen li llum għadek taħdem fostna permezz tal-Knisja. U b'dan il-mod int tibqa' preżenti fostna għal dejjem. Għalhekk biex ir-rabta tiegħi miegħek tkun aktar sħiħa u qawwija, irrid inġedded l-impenn tiegħi fil-Knisja billi ngħix dak li wett fil-magħmudija.